Persuna tidħol fil-Knisja Kattolika permezz tas-sakrament tal-Magħmudija. Fil-Magħmudija, in-nisrani jgħaddi min u jirċievi il-grazzja li ħarġet mill-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Hija grazzja li tiġi offruta lill-bnedmin kollha. Iżda la darba hija offerta, titlob li persuna liberament tilqa' din l-offerta. Fil-każ ta' tarbija, il-ġenituri jilqgħu din l-offerta u jagħmlu lit-trabi tagħhom għaliex huma jixtiequ jgħaddu lil uliedhom il-fidi tagħhom fi Kristu fi ħdan il-Knisja. Meta persuna ssir adulta, jiġifieri tkun tista' tagħmel id-deċiżjonijiet tagħha, hija trid tikkonferma din id-deċiżjoni liberament. Inkella ma tkunx qiegħda tħalli lill-grazzja taħdem fiha. Dawn id-deċiżjonijiet jimplikaw li wieħed iħaddan il-ħajja u t-tagħlim ta' Sidina Ġesu Kristu. Il-Magħmudija u l-konferma tagħha jikkorrispondu mas-sejħa ta' Ġesu lid-dixxipli tiegħu ejja warajja. Din hija l-kuxjenza kollettiva li jidħol għaliha n-nisrani. L-istess ħaġa tiġri pereżempju meta wieħed jagħżel li jidħol fi grupp ambjentalista jew tal-isports jew oħrajn. Kulħadd ikun jaf il-kuxjenza kollettiva, il-finalitajiet tal-grupp li jkun daħal fih. Għalhekk għażlu. L-għażla ikun għamilha meta iddeċida li jidħol jew ma jidħolx f'dak il-grupp. Mill-għażla li jkun għamel joħorġu d-deċiżjonijiet kollha tiegħu, jew għall-anqas ikejjel id-deċiżjonijiet tiegħu ma' din il-kuxjenza kollettiva. Hija l-istess konklużjoni loġika li jridu jagħmlu il-membri tal-Knisja Kattolika biex iħossuhom membri sħaħ tal-Knisja. Iktar ma jgħaddi żmien, iktar qed jinħass il-bżonn li kull wieħed u waħda minna jagħmel din il-għażla. Ġesu għamel din il-firda fost dawk li kienu ikunu jisimgħuh b'din l-offerta, imxi warajja. Huma dawk biss li qalu iva lil Ġesu li saru verament tiegħu. Tantu hekk li f'Antiokkja id-dixxipli għall-ewwel darba sejħulhom Kristjani, kif naqraw fl-Atti tal-Apostli. Ħafna minna rċevejna l-fidi tagħna minn ħdan kultura li kienet taddilna il-fidi u r-reliġjon nisranija. Mal-fidi tagħna kellna kultura li tipproteġina. Il-kultura llum għandha wkoll xi idejat tagħha li xi drabi ibeduna mill-mulej. Dan ifisser li min ma għamilx din id-deċiżjoni konxja ta' adult li jimxi wara l-mulej jibqa' jsejjaħ lilu nnifsu nisrani, iżda faċli jitmexxa bil-kultura tal-mument. Ikun iktar jirrifletti lilha milli lil Kristu. Xi wħud li ħallew lilhom infushom jitmexxew mill-kultura biss, illum għażlu li ma jibqgħux parti mill-Knisja Kattolika u ħarġu minnha. Għalkemm dan iweġġana u nixtiequ narawhom jerġgħu jirritornaw għall-Knisja, wieħed jirrispetta id-deċiżjoni li jagħmlu. Xi wħud isibuhom komdi li jażlu mill-elementi tal-fidi tagħna biex ma jitilfu xejn mill-kultura tagħna llum. Xi wħud għadhom isejħu lilhom infushom membri tal-Knisja Kattolika iżda ma daħlux fl-aċċettazzjoni tal-kuxjenza kollettiva tal-membri tal-Knisja Kattolika. Aħna nixtiequ li nħeġġu lil dawn l-aħwa jiddeċiedu fejn se jqiegħdu l-għażliet fundamentali tagħhom. Nafu li dan mhux faċli. Inħossu li huwa diġà sinjal pożittiv meta jħossu internament
li huma f'pożizzjoni skomda bejn il-fidi u l-pressjoni tal-kultura tal-lum fejn tmur kontra il-valuri tal-fidi. Dan għandu jgħinhom biex jieħdu deċiżjoni. Imbagħad hemm xi wħud li jagħmlu l-għażla fundamentali fil-ħajja tagħhom li kkonfermat il-fidi li rċevew fil-magħmudija. Ir-reliġjon kulturali inbidlet b'għażla ta' fidi li ddawwa lill-viżjoni tagħhom tad-dinja ta' madwarhom. Daħlu fil-kuxjenza kollettiva tal-Knisja u jistgħu jingħarfu għax huma parti minn din il-kuxjenza kollettiva. Ġesu li kien jaf in-natura tal-bniedem qiegħda ċara l-għażla tagħna. Ma tistgħux taqdu lill-Alla u lill-flus. Bi flus Ġesu qiegħed jifhem dak kollu li jtellef lill-bniedem milli jaqdi lill-Alla. Ma rridx li nitqu bina nfusna. Min jagħżel li jaqdi l-flus huwa ċar fil-ħsibijiet tiegħu. Jista' xi darba jagħmel għażla oħra. Min jagħżel li jaqdi lil Ġesu huwa wkoll ċar. Irid jersaq lejn Ġesu. L-ikbar traċedja, u Ġesu kien jafa, hija ta' dawk li jibqgħu fin-nofs. Jaħsbu li jistgħu jgħaddu mingħajr ma jagħmlu l-għażla għal Ġesu. Jibqgħu jsejħu lilhom infushom insara għaliex hekk ġew imgħammda. Iżda fil-fatt jaqdu l-kultura tal-lum f'kollox. U hawnhekk tiġi l-kontradizzjoni ta' xi wħud. Ngħid li jien Nisrani u ma nersaqx lejn il-Knisja, lejn il-kelma tal-Alla u lejn l-Ewkaristija. Din il-ħaġa ssir biss meta nitkellmu fuq il-fidi tagħna. Għax meta fil-ħajja soċjali tagħna nidħlu għal xi impenn, normalment naċċettaw dak kollu li titlob din il-għażla. Ngħidu li aħna nsara iżda ma nipprattikawx il-fidi. U allura nibdew nitbedu mill-fidi jew ngħixuha biss fil-qoxra. Hija din l-isfida tagħna, din il-firda li xtaqna nipproponu għal din is-sena ta' San Pawl. Nixtiequ li din is-sena tkun ta' tisħiħ għal kull min diġà għażel lil Kristu biex jimxi warajh. Nixtiequ nuru l-imħabba tagħna għal dawk li jażlu li ma jridux jimxu wara Ġesu fil-Knisja. Iżda fuq kollox, nixtiequ tkun sena ta' grazzja u ta' deċiżjoni għal dawk li għadhom fin-nofs. Dawk li għadhom iħossuhom insara, iżda mhux qegħdin inwieġbu għas-sejħa ta' Ġesu biex jimxu warajh. Aħna qegħdin f'mument importanti tal-Knisja tagħna f'pajjiżna. Aħna konna trabbejna u għexna f'kuntest ta' kultura li kienet mimlija bis-sinjali tar-reliġjon Kattolika. Ir-realtà issa hija differenti. Il-kultura prevalenti m'għadix tirrifletti f'ħafna affarijiet dak li joħroġ mill-fidi u t-tagħlim ta' Sidna Ġesu Kristu. Biex ngħixu l-fidi f'din ir-realtà, irridu li din il-fidi l-ewwel tkun preżenti f'qalbna għax għażilna li nilqgħu is-sejħa li għamlilna Ġesu. U mbagħad inkunu kapaċi ngħixu ta' Kristjani fil-kultura llum. Il-komunità tal-Knisja trid tingħaraf aktar mill-kliem u l-imġieba tal-membri tagħha milli biss mir-reġistri tal-magħmudijiet. Ġesu kien ċar li jridu jarfuna mill-emejjel tagħna. Xtaqna li ngħidu dan b'imħabba u urġenza kbira, mhux biex imbeżżaw lil xi ħadd. Dan kollu qegħdin ngħiduh f'kuntest ta' ħafna mħabba anki għal dawk li ddeċidew li jitilqu l-Knisja. U forsi jħossu li għandhom jeħduha kontra l-Knisja fuq ċerti punti. Qegħdin ngħiduh għaliex irridu nkunu konxji minn dan il-proċess
u nidħlu fih, mhux inħalluh jgħaddi minn fuqna. F'din is-sena il-Mulej qed jagħmillek din l-offerta permezz tagħna. It-tweġiba hija f'idejk. Nitolbu biex ikun hemm ħafna li jgħidu bħal San Pietru: Mulej, ant min immorru, inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, u aħna minna u għarafna li inti il-Qaddis ta' Alla. Kull min għamel l-għażla bħal San Pietru ma ddispjaċiex. Nibatu fuqkom il-koll il-barka tagħna.